L-alfabet Malti u l-karattri uniċi tiegħu huma simboli ewlenin tal-identità tagħna. Minkejja li llum huwa stabbilit sew u jiġi mgħallem bl-amment, l-alfabet tagħna għadda minn bosta bidliet fis-sekli 19 u 20. It-tim tagħna ltaqa' ma' Dr. Olvin Vella sabiex jitkixxef aktar dwar alfabeti Maltin tal-imoddi. L-ewwel alfabeti bil-Malti bdew jitfaċċaw fis-seklu 18, fis-seklu 18 jiġu fl-1750. Beda jkollna l-ewwel kittieba Maltin li bdew jinteressaw ruhom fuq il-miġġija ta' San Pawl, in-natura ta' gżejjer tagħna, il-lingwa u l-kultura tagħna b'mod ġenerali, l-arkeoloġija pereżempju. Il-Malti kien wieħed minn dawn l-elementi li kien jagħtina identità. U allura nibdew insibu fis-seklu 18 nies bħal De Soldanis, Vassalli, Patri Pelagio, Ignazio Saverio Mifsud, li kollha kienu jgħidu xi ħaġa fuq il-lingwa. Kull awtur kien jikteb bl-alfabet differenti tiegħu. Interessanti li l-ewwel president tal-laqda ta' kittiba tal-Malti illum l-Akkademja, Giuseppe Muscat Zoppardi, tant kien qatt qalbu dil-biċċa xogħol tal-alfabetti li darba minnhom saħansitra propona li kien lest joħroġ antoloġija ta' stejjer osra ta' awturi differenti u jħalli lil kull awtur juża alfabet differenti. Kieku ħareġ, forsi kien ikun l-isbaħ ktieb għal kolletturi tal-militenzja. L-alfabet Malti rrid isolvi problema kif se jirrappreżenta ħsejjes tipikament Arbin bħal ħe u l-e li jinsabu fl-Arbi u allura fil-Malti imma ma jinsabux fit-Taljan. L-aktar lingwa barranija popolari dak iż-żmien qegħdin nitkellmu fil-perjodu ta' bejn il-gwerer. U allura ħarġu bl-idea dawn il-kittieba ewlenin tagħna li l-ħoss tal-ħe jirrappreżentaw permezz ta' sink fuq ras il-ħe. Itra li l-Taljan ma kellu bis-sink u lanqas l-Ingliż. Minħabba li t-Taljan għal ħoss ke kien juża l-itra ċe bla tikka, imma mbagħad kien jagħmel CH jew nkella CI jew CE biex juri d-differenza bejn ke u ċe, ke koza, CHE, spazju, COSA, ħarġu bl-idea inġenjuża li jażlu iċ-ċe mill-ke bil-wad jagħmluha ċe bit-tikka u l-oħra ke. Tajdu li t-tikka l-fejn għamluha. Għamluha biex żgur jażluha mill-kitba Taljana għax li kieku ħallewha ċe mingħajr tikka. Jista' jkun li kienu jħaltuha ma tat-Taljana l-istudenti fl-iskejjel tagħna. Il-Malti għandu bosta itri tal-alfabet li huma tipikament tagħna. Iż-żeta bit-tikka, il-ħe b'ras maqtuha, iċ-ċe bit-tikka. Tkun imsiefer u tara daw l-itri taraf mill-ewwel il-Malti. Jiena ġrali kont fl-Ewropa tal-Lvant u nara karozza tal-linja għaddejja b'reklam fuq Malta u kellu xi kelma. U tieħu pjaċir dak il-ħin. L-alfabet huwa simbolu tal-lingwa. Għalhekk il-Maltin anki dawk li ma jafux jikdbu lajn jiddefendu lajn fil-Malti għax saret xi ħaġa ikbar minn ittra tal-alfabet. Lajn għalina hija simbolu tal-isim tagħna. L-Akkademja tal-Malti feluq iċ-ċentenarju tagħha għadha kemm ħarġet ktieb li se jitqassam lill-istudjuti kollha tal-Malti u lill-istudenti tal-Università li jispjegalhom kif jużaw l-alfabet il-qodma jekk huma jridu jikkupjaw xi dokument qadim. Dan qbadna kull ittra li kienu jiktbu biha fid-dokumenti u iddiżinjajniha minn ġdid biex inkun sa nużawha bil-kompjuter qed jitqassam b'xejn dan il-ktieb. U interessanti tibda tinnota x'kienu daw litri differenti. Pereżempju, ke bid-demp minn taħt. Il-ħe demp ieħor fuq, qisu ċoff. Il-ħoss tax-xe irrappreżentat bl-ittra se u 3 tikek fuqha. Kien hemm ħafna alfabetti sbieħ. Fosthom kien hemm alfabetti li jużaw taħlita ta' itri li nsibu fit-Taljan ma' itri li nsibu fl-Arbi. U allura kelma bħal jagħmel issiba miktuba
Jeqa kif nikbu aħna. Lajn qarbija isa numru 3 bil-maqlub. Sewa? Meqele. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.